L-istrateġija tal-Gvern hija dik li jaġixxi mingħajr dewmien sabiex jesplora l-possibilitajiet li jeżistu ta' kif jista' jżid il-konnettività bejn Malta u Għawdex. Dawn il-possibilitajiet mhux biss jiġu studjati iżda l-Gvern jiddeċiedi dwarhom wara konsultazzjoni adegwata. Fi stqarrija ministerjali li jagħmel fis-seduta parlamentari ta' 3 filgħaxija dwar il-politika tal-Gvern fir-rigward tal-konnettività bejn Malta u Għawdex, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li l-possibilità l-aktar riċenti hija dik ta' pont. Semma kif din il-possibilità tqajmet mill-Gvern Ċiniż f'diskussjonijiet li l-Gvern Malti kellu miegħu riċentament. Dan l-interess wassal biex il-kumpanija tal-Gvern Ċiniża, iċ-China Communications Construction Company, tidħol f'diskussjonijiet mal-Gvern Malti dwar dan il-proġett u investimenti oħra. Permezz ta' dan il-ftehim il-Gvern Malti nnegozja biex il-kumpanija tal-Gvern Ċiniż tagħmel u tħallasi minbuta għal studju ta' fattibilità li huwa stmat li jiswa madwar 4 miljun euro. Il-ftehim iżda ma jorbotx lill-Gvern illi jibni l-pont. Il-ftehim jagħmel ċara li ma hemm l-ebda obbligu mill-Gvern Malti li jibni dan il-pont li anke jekk niddeċidu li nibnuh ma jfissirx li dan se jsir mill-kumpanija CCCC u li r-regoli Ewropej jiġu segwiti. B'reazzjoni għal dan il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil ikkritika il-Gvern dwar l-aħbar illi l-kumpanija Ċiniża hija blacklisted mill-Bank Dinji. Għal dan Joseph Muscat fisser kif in-negozjati ma kinux bejn il-Gvern u l-kumpanija iżda bejn il-Gvern Malti u dak Ċiniż. Din hija kumpanija ewlenija, in-number 1 contractor fiċ-Ċina owned mill-Gvern Ċiniż. Da mhux qegħdin nitkellmu dwar xi ħadd li mar jinnegozja d-Danimarka mal-BWSC. Kumpanija privata qed nitkellmu diskussjonijiet bejn gvern u ieħor. Dan kien ikkonfermat ukoll mill-Ministru għal Għawdex Anton Refolo meta l-erba' filgħodu ħasem fil-Breakfast News fuq One. Jiena li kont hemm waqt in-negozjati saru bejn Gvern Malti u Gvern Ċiniż. Rappreżentant tal-Gvern Ċiniż il-ħin kollu preżenti, bl-Avukat Ġenerali wkoll hemm jagħti l-pariri lill-Gvern Malti x'għandu jsir u m'għandux jsir. Aħna, din hija importanti, maħna niksru l-ebda liġi Ewropea. Fl-istess tqarrija ministerjali, il-Prim Ministru ta' informazzjoni dwar il-possibilitajiet differenti li l-Gvern qed jikkunsidra sabiex iżid il-konnettività. Fosthom l-introduzzjoni ta' servizz veloċi bejn il-Port tal-Imġar u l-inħawi tal-Port il-Kbir, konnessjoni bl-ajru permezz ta' helikopter u anke li jiġi introdott servizz ta' ajruplan żgħir biskeda bejn iż-żewġ gżejjer. Iżda fil-kuntest tal-aċċessibilità, il-Gvern qed iħares ukoll lejn il-possibilità ta' mina bejn iż-żewġ gżejjer. Din il-possibilità beda jsir xogħol fuqha taħt amministrazzjoni preċedenti minkejja li ma semmitx fl-aħħar budget tal-leġislatura l-oħra. Kien hawn li l-Prim Ministru informa lill-Parlament li l-Gvern fuq parir tal-Ministeru ta' Għawdex u tal-Ministeru tal-Infrastruttura iddeċida li jibqa' għaddej bl-istudju ta' fattibilità dwar din il-mina. Dan l-istudju mistenni jeżamina tipi oħra ta' konnessjoni.